Il-Partit Laburista sejjaħ il-ġurnalisti biex jipprova igiddeb ċifri maħruġa l-ġimgħa li għaddiet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, ċifri li juru li f'April il-qatt tela għal 11,000 persuna. Li f'pajjiżna għaw mal-11,000 persuna li m'għandhomx impjieg. Dinna hija statistika totalment żbaljata għaliex jekk wieħed jinnota l-istatistika li ħarġet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-aħħar ta' April, wieħed seta' jara li n-nies li ma kinux qegħdin jaħdmu ma kienx jaqbes 3,900. Madankollu meta kienu affaċċjati bin-numri u l-istatistika li ħarġet mill-NSO, il-kelliema tal-Partit Laburista ma kinux kapaċi iwieġbu x'kienet eżatt il-kritika tagħhom. Mistoqsija waħda, ġifieri intom qed kitbu statistika tal-NSO iswed fuq l-abjad. L-NSO tindikka pressupoko din iċ-ċifra ta' pajjiżna fidi għandi d-dokument f'paġina 3 taħt hawnhekk markajt bir-rosa forsi tkunu tistgħu taraw ukoll iċ-ċifra ta' 10,816. Intom qed kitbu din iċ-ċifra tal-NSO qed kitbu l-NSO ġifieri? Il-konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata minn Clayton Bartolo in Castel de Paris kienet miżawda bi kliem partiġjan tal-aħna u huma fejn minflok resqu l-proposti ta' kif se jsalvaw l-impjiegi, il-Partit Laburista għażel li jiġħad il-fatti maħruġa minn entità governattiva fejn spiċċaw f'sitwazzjoni surreali bil-Partit Laburista igiddeb iċ-ċifri tal-gvern. Mill-istatistika tal-NSO jirriżulta li f'April iċ-ċifra eżatta ta' nies bla xogħol kienet ta' 10,816.